Il-kumpanija tal-ajru Wizz Air Malta se tibda tuża lil pajjiżna bħala bażi f'kollaborazzjoni mal-Air Malta. U mit-tlieta l-ewwel titjira lejn Malta se tkun qed titlaq mill-Ajruport Internazzjonali ta' Ruma fi Fiumicino. Il-Wizz Air hija l-linja tal-ajru low cost li ġiet f'pajjiżna snin ilu grazzi għal viżjoni li kellu Gvern Nazzjonalista li ta' opportunità enormi li dawn it-tip ta' kumpaniji barranin. Konferenza tal-aħbarijiet fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta ntqal kif il-linja tal-ajru natat l-Air Operator Certificate mill-Aġenzija tal-Unjoni Ewropea għas-Sigurtà tal-Avjazzjoni u l-liċenzja operattiva mid-Direttorat tal-Avjazzjoni ċivili ta' Malta biex bekk tkun tista' tibda topera f'pajjiżna. Wieħed se jkun jista' jtir ma' din il-kumpanija minn pajjiżna lejn 8 ajruporti differenti fl-Ewropa. F'Sofija, Budapest, Skopje, Katowice, Varsavja, Bukarest, Cluj-Napoca u Belgrad. Dawn it-titjiriet se jkunu qed jagħtu opportunità għal żieda ta' passiġġieri li jaslu Malta mhux biss turisti iżda wkoll ħaddiema li jażlu lil Malta l-impjieg ġdid. Wizz Air ilha tagħti servizz f'numru ta' pajjiżi għal dawn l-aħħar 18-il sena. Il-kumpanija tibda bl-ewwel titjira tagħha fit-19 ta' Mejju tal-2004 li bdiet minn Katowice lejn London Luton. Lum il-ġurnata Wizz Air għandha total ta' 39 bażi f'diversi pajjiżi madwar id-dinja. U l-pandemija żgur mhux forsi ma waqfithomx mill-operat tagħhom, anzi l-kumpanija komplet tikber u laħqet livell aqwa minn dawk ta' qabel il-COVID.